taħseb li waħda mir-raġuni li l-iżgħażagħ Malti qed ifittxu li jmorru barra u jibqgħu barra hija li l-kwalità tal-impjieg Malti mhijiex daqshekk tajba? F'suq żgħir, limitat ħafna l-ammont ta' vacancies li ħassib li ħajkunu aligned ma' l-aspirazzjonijiet tiegħek. Issa rigward il-kwalità tal-impjieg hawn varjetà kbira tiddependi ħafna mill-kwalità tal-employer. Ġifieri għandek employers li huma serji u joffru impjiegi li huma stabbli fejn jinvestu fit-training tan-nies, pereżempju, ħaġa importanti ħafna. Għandek oħrajn li forsi l-mentalità għadha naqra antika. Però jiena nemmen li il-kustjoni mhijiex jekk inti għandek x'ambizzjoni biex tmur tieħu esperjenza barra minn Malta. Dik tajba, tajba l-pajjiż, tajba l-kull employer futur li jista' jkollok, tajba anke għalik innifsek jekk tiġi lura u tiddeċiedi li tibda business bl-esperjenza li tkun bnejt minn pajjiżi oħra. U fil-fehma tiegħek lilen mill-istħarriġ u l-istabbilta hemm elementi oħrajn li jagħmlu impjieg ta' kwalità? Naħseb il-kultura tal-post fejn taħdem. Hija importanti ħafna. Jiġifieri inti tqatta l-aħjar sigħat tal-ġurnata tiegħek fuq ix-xogħol. Rajna mill-esperjenza tal-pandemija, pereżempju, li meta inti tkun qed taħdem mid-dar, għalkemm prima faċċa tinstema' ma' vera komda din li tqum filgħodu u bil-piġama tibqa' sejjer fuq il-kompjuter u tibda, fil-prattika rrealizzajna li tiġi aljenat inti. Ġifieri tinqata mill-kollegi tiegħek, tista' mhux tagħmel video calls u hekk, imma dak l-ispirtu ta' organizzazzjoni ta' tim li qed jaħdem flimkien naqra jibda jitmermer u anki relazzjoni tiegħek mal-prodotti u servizz li tipprovdi l-kumpanija tiegħek. Jiġifieri tiegħek ilek sentejn ma tmur għax-xogħol kapaċi nbidel il-prodott u laqas taf kif inhu qas tarfu jekk tara farmatura. Ġifieri dawna esperjenzi li mhux pandemija naħseb ġew nirrealizzaw kemm importanti l-kuntatt human fuq il-post tax-xogħol. U il-kultura tal-post tax-xogħol dak li jkun ħoss li jiena immur għax-xogħol mhux għax ma nistax naħdem mid-dar, imma għax meta mmur għax-xogħol l-esperjenza tax-xogħol tiegħi hija iktar pozittiva, nieħu iktar enerġija minn sabiex inkun naf iktar x'qed jiġri, għandek aspett soċjali qawwi fuq ix-xogħol. Jiġifieri il-preferenza tal-Kamra tal-Kummerċ hija li t-teleworking jkun utilizzat biss fil-bżonn. Ara jiena naħseb il-fatt li jkollna teknoloġija li tippermettilna. Li meta rridu naħdmu mid-dar, nistgħu naħdmu mid-dar ikunu x'ikunu l-bżonnijiet, jiġifieri jekk hux il-pandemija, jekk hux sitwazzjoni familjari, jekk hux whatever. Hija ħaġa tajba huwa progress. Imma importanti ħafna li ma nitilfux is-sens li naħdmu għall-organizzazzjoni li għandha kultura. U dik ir-relazzjoni umana hija importanti ħafna fin-negozju. N-negozju mibni fuq relazzjonijiet umani. So, u ovvjament dak li qarribna aktar lejn il-kultura tal-teleworking kien il-pandemija. Il-pandemija kif impattat il-kummerċ Malti?